Renato singing the song. Grazie mille, Albi. Signori, Renato! Hey, Barbie. Renato! Grazie. Che fai? Maria l-Maltija, għadhom sallum intalbu minnis. Ma lekkelo, ġejm jaħseb f'kull ħadd, Renato. Dejjem jaħseb. Ġejfa sinjuri Renato. Ren, il-lejla kien is-siġġiel fejn int ser ittemm il-karriera mużikali tiegħek fuq l-ikbar palk mużikali f'Malta. X'messaġġ għandek għal dawk li tul il-karriera tiegħek ħabbew b'album kollha? Ena rrangrazzju ta' tal-appoġġ. Però mhux għax mhux kompletament affarijiet żgħar fejn kbar hekk mhux se nagħmilhom. Għedivin, pero, musicals, għedek mużgħas ta' kamilton, pero xaġa għek, għedivin, fejn nintaqaf xibli, xilila Maltija. Tajjeb. Għafar ma da' milom. Tajjeb. Għafar festijin, eh? Signori, Juri. Renato, hello is. Grazie li l-kobi. Għahdejna. Bew sa' minn għandi għalikom di. Incredibli. Għatil spettaturi l-koll, eh? Bella, grazie. Bella.
ibqa' miegħi, għadnilkom lejla ħafna emozjonijiet, ħafna emozjonijiet kbar, però wasal il-ħin biex nerġa' nfakkarkom fi 22 kanzunetta li intom tistgħu tivvutaw. Biex imbagħad il-lejla nfakkarkom se jgħaddu l-finalisti. Tistgħu tivvutaw matul is-serata kollha sakemm dal-waqt nagħlqu l-SMS voting. Nfakkarkom li tistgħu tivvutaw sa massimu ta' tliet darbiet u tistgħu tivvutaw għal kull kanzunetta favorita tagħkom, tajjeb? Ejja naraw silta me 22 semifinalista u tinsewx tivvutaw.